Il-Ministru tal-Edukazzjoni Justin Karwana waħlet fid-Deputat Prim Ministru min Ministru tas-Saħħa Chris Fern u fis-Suprintendent tas-Saħħa Pubblika Charmin Gawċi għall-isfreġu fis-settur tal-iskiel tal-Ingliż sforz id-deċiżjonijiet maġlin liħal gvern fi xur tas sajf dan is settur normalment jara zida għawija ta' għaddima bmijiet ikunum piegati bħala l-lima Oħrajn jaraw żieda fit-tħul finanzjarju tagħhom għal xi raġuni oħra. Fosthom bil kirita appartamenti jew għax jilqgħu l xi student f'darhom. min il-Gvern ta' Roberta Bela ma pjanax, kif sejara jara lit li jgħin lil dan is-settur ħlief billi tat l euro lil kull student li jżur pajjiżna. Umbat, meta raċifri tal kanzi pozittivi tal-Covid-19 jizdidu, il-gvern id-deċida li jala ħabta u sabta dawn l-isħejjel iżda mistoqsija minn Net kif il-gvern se jkun qed lil dawk il-mijiet li telfu tħul tagħhom kawża ta' dan in-nuqqas ta' pjanar, il-Ministru Karwana suppost responsabbli minn dan is-settur tefat il-ballun fħoġor il-Ministru Chris Fern. Aħna dejjem bħala poplu wieħed, pero immexxi dejjem mill-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa. Sentejn ilu fil l leadership tal-Partit Laburista, Justin Karwana kienet appoġġjat fl-apert l Roberta Bela. Minnaħa tiegħu u kien ir irringrazzjata l-appoġġ bil reġa' daħħala fil-kabinet. U issa l-Ministru Karwana qed tipprova farfar in-nuqqas ta' pjanar tal-Gvern fuq spallejn Chris Fernbis.